nisma' spiss in-noti tal-mużika l-qari tal-letteratura Maltija. Jien, il-Palazz ta' San Anton. Qatt iltqajna. Ġabuh hawn kalzrawh, żebilħuh. Dan kien jidher studjuż imdawwar bil-għer fuq it-tagħlim. Kien jispikka mill-miġema tal-madwar, mill-ħarsa ta' għajnejh qbadtu, qarrajtlu ħsibijietu, kien qed jgħix qabel żmienu, ferm qabel. Ir-raħala u l-bdiewa kienu jafuh bħala ġabbar il-qwiel. Spiss kien fittixhom fil-passat, kien iqatta żmien magħhom jistlet minn fomhom il-kliem tekniku tal-għodda tar-raba. Insewh l-erf tiegħu, insewh erf il-lingwi li kien itarfilhom. Għajruh rivoluzzjonarju, ġagbin, perikolus, ma tistax ta' fdaħ. Kien sħab mal-Franċiżi assedjati fil-Belt Valletta. Hawnhekk inżamm maqful. War hawn spiċċa turu f'Nat, eżiljat f'Korsika u f'Franza. Reġa' ġilura Malta aktar tard iżda d-long intesa, għajla apprezzaw. Illum ta' bil-ħaq nismagħhom jsejħulu missier lil Sim Malti. Illum simbolu den ta' dan in-nazzjon. Mill-pinna ta' Nino Cremona, l-awtur li kiteb l-ewwel biografija ta' Michel Anton Vassalli fl-1937, nisimgħu silta mir-rumanz Il-Fidwa tal-Bdiewa. Kienet ġraja tal-għalaq. U taf mill-wiet tal-ġnejna sadwar l-għaliet il-wileġ kulxi berli semmejna. Is-semmi tibda l-għanja, in-nies aqlija u twajba, fis-sawn taż-żiena mrawma, ta' qalb u għadma tajba. Taxxaq bil-wiċċ samrani, bil-ħarsa tal-bidwija, u termin nar u miexja tinħeba fil-mistħija. Fil-ġraja ta' mħabbita, għanniet l-għanja tad-dieqa, tal-illa li jasrita, il-bot minn qalb mixtieqa. Il-qalb tawlit ir-raba, flekies tal-madma ddrat, ħasset minn armat kelmet kull jum mis-sit iswat. Għaliex trabbiet blaħjena, blaħjena tiżbel, tfur, għaliex l-art tagħha żiża għall-ġliet tiflaħ daqsur. U kemm moħqrija ġarbu, jgħidu l-għannej bidmuħ. Kif dawk in-nies għall-fidwa jasarba tew u ġuh, u demmhom taw ġrew bil-muqdif l-bħur sabiex jeqrdu l-għadu imxew bil-qalb tasur. Imsejkna dar, madwarek, tira fl-imruġ waħxija baqgħet waħedha n-naġa. Taħt ħajt mal-ħannewija tfittex iċokk xi werqa fejn nixfet il-ġilbiena. Ħosbiena mitqajba toħroġ, sikta, bla sieħeb il-ħammiema. Fuq il-miżib tittajjar tfittex l-imsejkna l-tiema. Ftit frijej minn tal-liedna fuq ħajt imxeb il-kien, għadhom fis-setaħ jamru dil-ħofra tal-mejtin. U xejn ma tisma' is-siġra. Bħal wara xi riħ qawwi, tħaxwex wieħed tgerger mal-blat ta' dawk l-inħawi. Jitmewtu ħsejjes kollha minn bieb il-orfa l-ġewwa. U ċuħ fil-ħem dawlena jgħaddu ma jħsib bil-ħlewwa. Missieri d-daħkana fl-aħħar jumej tal-ħajja. Bidmuħ fil-għajn itennu li xwej ħal-ferħ il-ġrajja r-rebħ ta' u l-liet u lieta mal-qerda tal-edewwa. Zazax biex xuxa mħabla. Ħirġin mid-dar bid-newwa, illum bil-moħrit fidhom u l-għada bid-debbuż ħallew la rusa tibki u flushom ġol-karus. Oh, dak il-wiċċ ħallu l-luxi ta' xar bajdani. Imġiet fuq il-ħuġbejn. Imsejkna om li se tara mbiet seħeb il-qalb ta' binta fil-jum tal-aqdam qazza. Fost il-ħaddara mdantna, ħosbiena, rasa mazza. Dak il-wiċċ ta' ġbejba, moħbi fiħdan ixwejħa, mifrut mill-leża sajn jaqal qalbi kim sejħa. Fit-twemmin talla, safja għal-art welida, imħabba int b'qajt u fil-moħqrija ta' żminijiet titrabba żjed qawwija. Il-ġiesu deba tat fidejn ir-rajba sieda. Jaġit mibgħut minn artna,
xiri ta' fidwa u xida tal-akbar ċaħda. Ma'kom kien dar il-ħsieb ittir. Iż-żmien tal-lum insiekom għaliex taħsib qasir.